Il-Ministru tal-Ambjent Aron Farrugia waħal fil-poplu fil-mod kif jiġi maniġat l-iskart, għax minn flok ma' ammetta l-inkompetenza fil-deċizjonijiet meħuda mill-Ministeru meċi minnu u għalli ma' l-poplu l-edukazzjoni mux bizzejiet. Emżon behavioral change u l-behavioral change ma' tiġiġ bil-kampanji edukativi biss. Il-Ministru Farrugia mel din l-istqarija ma' konferenza tal aħbarijiet li matul tull skema skjema li suppossetati għabżal u ddim fil-settur tal-ġbir tal-iskart skema riċiklata u li tfakkar fl-iskemi preċedenti bħal sorti t-out u don't waste waste li għal-jom il-gvernu l-privat kienu nefqu 30 miljon euro. Il-Ministru tal-Ambjent waħħal fil-poplu iżda ma' ammetix li minkija l-isforzi kolla ta' kolħat li skart miġbur xorta kienet jitħallat la' darba jinġabar. Kienet news li fi frar li għadda zvela kif eventualment li skart mux etiġi separat Iżda minn għal filmati li konna xandarna, il-Ministru tal-Ambjent qal li dan ma kienx minnu. Net News kemm il-darba tella features tkellem dwar skart illi ġi mu veru xejn. Miltu anke tkellem ma' kollega tiegħek għal madwar tliet kwarti xi xarejn ilu dwar dan. Iżda l-verità fl-okkażjoni li referina għal għal ministru u stess kien ammetta li l-iskart qed jitħallat fil-miżbla. L-organiku għandu għandu riżorsa sallum il-ġurnata u fissni li għaddew dik il resursa ma zajniex. Bħalissa, jgħat jieġi l Min Minn kja din il-konferma, l ministru jibqajajt li l-poplu ma tal-limx u għalek kemżon li jgħraxu l-azzjonijiet ta' infurzar. Għalli dan se jkun possibli fos loħrajn bluzu ta' boros trasparenti biex l-uffiċjali responsabli jkunu jistaw jara wahjar fil-boros.